bis-saħħa tal-fakultajiet pekuljari, motjalina mill-Papa Franġisku, bi-pjeċir ta' titlu u d-dinjità ta' Bażilika Minuri, bi-drittijiet u l-konċessjonijiet liturġiċi li morru magħhom, lill-Knisja Parrokjali fil-Belt imsejħa Pawla, id-dedikata f'ġieħ Sidna Ġesu Kristu, Sultan tal-ħolin kollu. Dinja parti mid-digrit li nqara mill-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, f'jum il-Festa ta' Kristu Re, biex il-Knisja tarħa ġdid saret Bażilika Minuri. Id-digrit intlaqa b'ċabċib kbir mill-poplu tarħa ġdid li issa huwa kburi b'kisba prestiġjuża għat-Tempju tal-Alla li jinsab fil-qalba ta' Każal Pawla. Dan id-digrit inqara waqt il-pontifikal solenni tal-festa li tmexxa mill-Arċisqof ta' Malta flimkien mal-Kappillan Dum Mark Andre Camilleri. Waqt dan il-pontifikal l-Arċisqof birak ukoll it-tribuna tal-Bażilika l-ġdida. Ftit tal-minuti qabel inqara dan id-digrit, il-Kappillan Dum Mark Andre Camilleri qal li dinja okkażjoni storika l-parroċċa meqjusa żagħżugħa. Hija okkażjoni storika mhux hekk qegħdin aħna qegħdin naħżdu l-frott ta' tant nies ta' qabilna li tant ħadmu biex din il-knid din il-parroċċa tant reċenti ngħidu 110 snin irid nixilhom jibnu tempju bħal dan li jiġi rikonoxxut mill-Knisja Universali bħala wieħed mit-tempji speċjali l-Bażilika.